Marius Jorga rumen ta' 27 sena nżamm arrestat wara li l-ġimgħa tressa l-qorti akkużat b'serq minn 5 teħwienet ewlenin tal-mobiles u li kkaġuna ħsarat fihom bejn 11 u 25 ta' Lulju ta' sentejn ilu. U ġie akkużat ukoll li kienet iħejji pjani għal reati oħrajn bħala parti minn kikka kriminali. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Lajdin Zammit, Joseph Merċiqa u Kristina Derija spjegat li minn investigazzjonijiet li saru rriżulta li dawn il-5 serqiet wettqu mill-istess 4 persuni li wkoll użaw l-istess metodu. Il-valur tal-oġġetti misruqin jirriżulta li jdaħħaq għal 180,000 euro. Il-pulizija rnexxiela tidentifika l-vetturi użati u tintraċċa minn fejn kienet inxtrat waħda minnhom. B'dan iwassal għall-identifikazzjoni ta' 4 persuni li kienu Rumeni, b'wieħed minnhom ikun l-akkużat. Sa dan it-tant filmati dwar dan ġew ippubblikati fuq il-medja soċjali u sigħat wara l-4 suspettati telqu lejn sqalija bil-katamaran. Hawnhekk inħareġ mandat ta' arrest Ewropew il-ħamis li għadda, l-awtoritajiet Rumeni informaw lill-Pulizija Maltija li l-akkużat kien arrestat fir-Rumanija. Bekk inbdew il-proċeduri biex jiġi estradit lejn Malta. Fil-qorti il-ġimgħa l-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Id-difiża ma talbitx għall-kelsim mill-arrestu għalhekk il-qorti preseduta mill-Maġistrat Jean Paul Grech żammet lill-imputat arrestat. Raġel li 14 sen ilu kien indarab gravi waqt aċċident ta' traffiku meta sieħbu kien jieti suq il-van tommu mingħajr ma kellu liċenzja, żdiedlu l-kumpens li kien ingħata minn 45,700 euro għal 64,000 euro. L-aċċident seħħ fi 3 ta' Ottubru tal-2010 meta 4 żgħażagħ kienu fil-van li kien involut f'ħabta ma' karozza fil-bidnija. Bil-konsegwenza li 2 mill-passiġġieri aħwa ta' 15 u 17 sena sofrew ġrieħi gravi. L-aħwa kienet fetkat kawża ċivili kontra s-sewwieq bla liċenzja u ommu. L-akkużat qalet fil-qorti li ma kienx taf li bina kien se jsuq il-van minħabba li bina kien qalilha li ħabib tiegħu li għandu l-liċenzja tas-sewqan kellu bżonn jisselfu. Iżda l-qorti kienet sabet li kemm iż-żagħżugħ kif ukoll huma responsabbli għal dak li ġara għax għalkemm il-van kienet jinstaq minn bina, ommu kellha tkun aktar viġilanti fuq min kienet jużah. Dak iż-żmien il-qorti kienet ordnatilhom li jħallsu 7,050 euro f'danni li żar minn fost l-aħwa u 45,714 euro lill-kbir. Is-sewwieq u ommu kienu appellaw kif għamlethom l-aħwa. L-ewwel appell ma ntlaqax iżda l-qorti laqgħet dak tagħhom l-aħwa midrubin u fid-deċiżjoni tagħha żiedet il-kumpens tat-tifel il-kbir għal 64,000 euro. L-avukat Veronik Dalli u Andrew Saliba deru għall-aħwa.